Jena Mario Xfira penselmilkom nilqakom għal program Ras Imbras. Illum ħanitkellmu dwar il-patteġġament. Dan il-mekkanizmu li smajnih kemm il-darba fl-aħbarijiet f'dawn il-ġimgħat li għaddew kellna 3 każijiet ta' minflok akkużati marru għal ġuri kien hemm patteġġament bej id-difiża u l-prosekuzzjoni bit-tama illi min kien akkużat jieħu sentenza, reġistra ammissjoni biex jieħu sentenza imnaqsa. Dik kienet it-tama. Jien nipprova nifhmu daqsxejn x'inhu dan il-mekkaniżmu, kif jitħaddem, insomma, fil-kors tal-ġustizzja. Miegħi Dr. Gianella De Marco, avukat fil-kamp kriminali. Grazzi ħafna tal-inqat miegħi f'dan il-programm. Grazzi ħafna Mario tal-istidinni. Kif nistgħu nispjegaw il-patteġġament? Patteġġament ħanajlek x'ikun. Patteġġament huwa id-difiża li tal-akkużat tara daqsxejn il-każ tagħha, tara daqsxejn il-każ tagħha sa fejn jirreġi jew le, titkellem mal-akkużat u tara x'inhi l-pożizzjoni tiegħu x'ixtieq u menu u tintaqa' mal-prosekutur tal-każ u jaraw jekk jistgħux jaslu għal pena li t-tnejn jħossu li tkun ġust fiċ-ċirkostanzi. Issa, il-prosekutur jara il-każ tiegħu, jara daqsxejn sa fejn jwassal il-każ tiegħu, jara daqsxejn ix-xhieda tiegħu kemm huma b'saħħithom u menu, jara daqsxejn x'inhuma x-xewqat tal-familja tal-vittma jew tal-vittma skont il-każ li jkun. U wara li jeżamina da kollu, u d-difiża teżamina da kollu, jintaqgħu biex jaraw jistgħu jaslu għal pena ġusta u ekwa skont it-tnejn. L-offerta tal-patteġġament tiġi bil-fors minn naħa tad-difiża u tista' tkun il-prosekuzzjoni li toffriha. Kulħadd jisofriha, jew naħa jew l-oħra. U għaliex f'daqqa waħda isu kellna mhux każ wieħed, mhux tnejn, kellna 3 fi ftit ġimgħat hekk. Nistgħu nispjegawha din x'il-patteġġament ilu hemmhekk u tħaddem kemm il-darba ma f'daqqa waħda kellna 3 każijiet u high profile kollha. Ħanajlek Mario, ma nixtieqx nidħol f'dawn il-każijiet, jien ma kontx daħla fihom, ma kontx parti minnhom u lanqas ma naf eżattament x'ġara. Apparti il-fatt li jistgħu jkunu, ġifieri, ma nafx eżattament x'ġara hemmhekk u allura ma nħoss li jkun ġust li nikkummenta. Tieni nett ma nafx humiex taħt appell u allura ma rridx b'xi mod ninfluwenza xi ħaġa. Però jiena ħanajt ara, neħu dawn it-3 każijiet li ġraw dal-aħħar. Jien ma nafx jekk pereżempju wara li ppreżentaw ir-rikors konġunt kien xem komplix jinsisti li jrid jammetti l-akkużat, għax jekk allura qed jagħmel hekk, allura qed jammetti flama u ma tkunx iktar kwistjoni tal-patteġġament. Però naraw daqsxejn x'wassal għal-liġi tal-patteġġament. Din ilha ħadd iħoddna lura aktar minn 20 sena ġifieri. Daħlet fit-2002. Qabel it-2002 kien jisir patteġġament, però b'mod informali. Ġifieri ħadd mhu marbut b'xejn, inti jkollok id-difiża u l-prosekuzzjoni li jintaqgħu, li l-difiża u l-prosekuzzjoni speċita jiftehmu ma m'hemm xejn regolat u meta jmorru qudiem il-qorti jgħidu isma' aħna jekk ikun hemm hekk u hekk aħna it-tnejn lesti. U l-qorti tista' jew ma tistax taqbel, etc. Il-leġislatur ħaseb isma' ħalli nirregolawha di, ħalli naraw li kollox isir kif suppost, anke biex tneħħi xi dubji li seta' kien hemm xi ħaġa untoward, xi ħaġa mhux kif suppost. U allura biex kollox isir skont il-liġi u fil-miftuħ li jiġri huwa da. Mela, l-avukat tad-difiża jara daqsxejn il-każ tiegħu, jara daqsxejn tip tal-klijent tiegħu u kollox u jgħid isma' jiena naħseb dan il-każ jwassal tant. Jien nista' naħseb pereżempju li jkun hemm ċertu akkużi li l-prosekuzzjoni m'għandix provi tagħhom. Ma tkunx se tipprovhom. U nista' naħseb però fl-oħrajn forsi iva. Jista' jkollok klient ukoll akkużat li jkun jibża ukoll għax inti ġuri qatt ma taf fejn sejjer. Il-prosekuzzjoni min-naħa tagħha itaf il-każ tagħha wkoll u jkunu jafu jekk għandhom xhieda sodi, jekk għandhom xhieda daqsxejn mhux daqshekk sodi jew li ma jafux kemm ħajerġgħu jiġdulhom
jew jista' jkollhom il-familja tal-vittma jew il-vittma li ma jridux jixtiequ closure, jixtiequ ma jridux jerġgħu jgħaddu mill-fatt li jerġgħu U allura, wara li jkun hemm studju miż-żewġ naħat, jiltaqgħu u jgħidu isma' aħna dan il-każ saw jwassal, semmek naħseb li jkun ġust u jkun hemm daqsxejn vjava l-avukat li qed jitratta mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali jgħid isma' jiena daqshekk nasal u l-oħrajn isma' jiena daqshekk m'iniex ħanasal għaliex naħseb li you're way too high u ma jsħoqlux daqshekk dak il-każ u tista' tirtira. Jew kellha tgħidlu isma' tant, all right. U mbagħad tasal via medja u l-avukat jitkellem mal-superjur tiegħu li huwa jew director jitkellem sija mal-ġifieri Director of Public Prosecutions u jitkellem mal-Avukat Ġenerali u jkollu il-fiat minn hemm. U l-avukati tad-difiża jitkellmu mal-klient tagħhom jaraw jekk fl-aħħar però l-crux anke f'daw it-tliet każijiet partikolari li tajjeb li ma nitkellmux dwarhom laqqas biss semmejna min kien involut u dal-affarijiet kollha, però il-crux kollu tas-sitwazzjoni huwa il-qorti marbuta mal-patteġġament ma' dak li jkun miftijem bejn id-difiża u l-prosekuzzjoni. Mela, nibdew minn hawn. Il-patteġġament, il-difiża u l-prosekutur jagħmlu rikors fejn jgħidu lill-qorti li l-akkużat lest li ammetti jekk ikun hemm dik il-pena. Jekk il-qorti jidrilha li ma tridx taċċetta dik il-pena, il-qorti għandha tiċħad dak il-rikors konġunt u mbagħad jara il-klient, l-akkużat, jekk jridx jibqa' dej bl-ammissjoni o meno. Xista jgħid le mela at that point mela mhux ħanammetti u mmur għall-ġuri. Però mbagħad għandek il-kwistjoni ta' kredibilità, mela l-ewwel ma mmettejx fl-ewwel stadju, mbagħad iddeċidejt li tirreġistra ammissjoni f'daqqa waħda meta l-qorti qaltlek isma' mhux se noqgħod miegħu dan il-ftehim, ħa terġa' tmur għal tneħħi l-ammissjoni, terġa' tgħid isma' m'iniex ħati. Inti ma mmettejx hekk fl-ama, inti għad jekk jingħata din il-pena, inti lest li tammetti. Minti ma tmettejx hekk jisu xejn, jiġifieri jien ma mmettejx pereżempju għal omor, jien ma mmettejx għal li jistħoq li pena ta' pereżempju 40 Ma tkun ammettejt għall-akkuża jew numru ta' akkużi li jkunu qed jiġibu fil-konfront tiegħek. Għaliex li jiġri spiss huwa. Inti verament aħna mhux plea bargaining għandna iktar kwistjoni ta' sentence bargaining u allura jiena nista' qiegħda nammetti alla volja ma naħsibx li jiena għandi ninstab ħati ta' ċertu reati, però all in all jekk dik hija il-pena li ħaninata, nippreferi nammetti milli nirriskja li nista' pereżempju nista' bħati anka ta' ċertu affarijiet oħra li ma naħsibx li nista' bħati. Inti tgħid ħannasal għal ċertu bilanċ. Jekk nasal sem, fajn. Fil-fatt jiena naħseb li jekk ikun hemm il-patteġġament fis-sens rikors konġunt, ma naħsibx li għandu jingħata pubbliċità fil-mezzi tax-xandir jekk mhux ħajjiġi aċċettat. Jikun in open court, fis-sens li ġifieri u jiġi reġistrat kollox, però mhuwiex ma naħsibx li huwa għaqli, speċjalment llum il-ġurnata bil-medja u kollox, li dik l-ammissjoni kondizzjonata għax dak li hi, tiġi imxandra ma' kull imkien, għax inkella kif ittajt int, so Mario, daqqa waħda jgħidu, ma da ġa ammetta, dana kien les li ħutan, allura sinjal li ħati, ma jfissirx neċessarjament hekk. Imma il-mistoqsija li għamiltlek, il-qorti marbuta, illa li xanka inti ġustament semmejt is-social media, u social media kulħadd jikkummenta u xi kummenti li kien hemm fis-social media kienu isma' smajna lill-ġudikant jgħid li mhux neċessarjament jgħid jew tgħid li mhux neċessarjament ħadd tkun marbuta ma' dak il ftehmu d-difiża u l-prosekuzzjoni. Mela Mario, il-qorti mhix marbuta, però l-qorti ma tistax kapriċċjożament tirrifjuta laqqas. Mela, nispjegalek. Il-liġi tgħidlek hekk, one, il-qorti tista' tirrifjuta ammissjoni jekk tara meta taraħ il-każ li m'hemmx
ma jissustix ir-reat. Mela, xiġifieri di? Għax hemm nies li jammettu, x'tant jibżaw li jammettu għala volja ma jħossux li hemm tija. U fil-fatt il-liġi tipprevedih da u tajlek jekk il-qorti tħoss meta tara l-inkartament li m'hemmx l-elementi tar-reat, allura tiċħat dak il-patteġġament, mela dik diġà waħda. Tieni net. Dik hija xi ħaġa suppost li tkun ħasbet fiha d-difiża wkoll fil-verità. Iva, ma jekk inti għandek il-klient, inti għandek l-akkużat li qed jibża, għaliex inti trid tqis daqsxejn, mhux kulħadd huwa hemm min jibża. Il-ġuri hija kwistjoni. Jgħidlek aħjar hekk milli jara probabbilment. Appuntu. U ġifieri il-liġi anke taraħda u tgħidlek isma' jekk l-imħallef jara li ma jissustix ir-reat m'għandix taċċetta dak il-patteġġament. Mela waħda. Tieni net, il-liġi tgħidlek ukoll. Jekk il-qorti tara li daw pereżempju l-patteġġament jinżel taħt il-limiti mogħtija mill-liġi, jew outside the parameters, ġifieri barra mill-parametri li tagħti l-liġi, pereżempju innaf il-minimum huwa 4 years, maximum huwa life, eżempju, jew pereżempju jinnaf inti għandek il-multi li għandhom jkunu bejn 5 u 7. Imma bil-patteġġament ikun baxx iżejjed. Imma bil-patteġġament inti tajt 3 li mhuwiex 3000 multa li mhijiex multa prevista mill-liġi għal dak it-tip ta' reat. Allura il-liġi tagħti dawn il-parameters, tagħti dawn il-linji gwida lill-qorti, tgħidla isma' jekk hu hekk m'għandekx taċċetta, jekk hu hekk m'għandekx taċċetta, jew għal xi raġunijiet oħra. Mela, jiġifieri l-liġi mhux qed tgħid lill-qorti isma' leta jiena dawn patteġġaw għal 10 snin. Jien ħantih 11 sena u jekk taw 6,000 multa ħantih 8,000. Ma xiġifieri? Hekk. Just to show li l-qorti hija. Il-qorti trid tibbaża ruħha fuq tagħti raġunijiet. Il-qorti trid ikollha raġunijiet u tagħtihom. Għaliex mhix qed taqbel għax ejja ngħiduha kif inhi. Il-prosekutur u l-avukat difensur meta jaslu għal patteġġament, ġeneralment, regola hija li jafu l-każ tagħhom u jkunu jafu l-każ tagħhom aħjar milli tkun tafu l-qorti li ma tkunx ilha liġi ta' kondizzjoni tagħha dak il-każ. U allura meta l-qorti qiegħda tiċħad dak li l-prosekutur tinsiex hawnhekk m'hawnx allegazzjonijiet ta' xi li kien hemm xi ħaġa untoward li xi ħaġa mhux kif suppost. Il-qorti rid ikollha raġunijiet u raġunijiet veri u serji mhux ġast biex turi li hi I'm above you, it has to give its reasons. U jekk għandha raġunijiet, allura tgħidilhom li qed tiċħad dak il-patteġġament, mbagħad jaraw if they go back to the drawing board. Fil-fatt, għandi żewġ mistoqsijiet vera qegħdin fl-aħħar u nixtieq tkun kemm jista' jkun konċiża. L-ewwel hemm dritt tal-appell jew le? Jekk il-qorti tagħti sentenza li tkun ola minn dak li jkun ġie patteġġat bejn hemm dritt tal-appell. Iva hemm dritt tal-appell. Għax kelli wieħed jiena stess fejn jiena kont bilt pereżempju mal-avukat prosekutur dak iż-żmien għal nsejt kemm kien l-immont. Eżatt, però ngħidu li qbilna fuq 8 snin u 6,000 multa. U l-imħallef ċaħada u mbagħad aħna ippersista fl-ammissjoni tiegħu u tellajna xhieda għaliex għandna nkunu nillimitaw il-pina sem tal-karattru, tal-fatt li qatt m'għamel iktar xejn, eċetera, tal-retribuzzjoni, whatever. U l-qorti tat sena iktar jekk aħna ftemna 8 tat 9 u tat pereżempju jekk aħna ftemna 7,000 multa tat 8,000 euro multa. U appellajt u l-qorti tal-appell laqat l-appell tagħna qalet ma tistax tifhem il-qorti kriminali għaliex kienet ċaħdet mingħajr ma tat raġunijiet validi u ġast hekk biex iżid sena.
Il-patteġġament il-liġi tipprevedih f'reati serji bħal qtili u fi kwalunkwe reati ieħor. X'inhu ma Il-liġi tipprevedih f'diversi, tipprevedih għal-reati kemm serju kemm mhux daqshekk serju. U l-drittijiet tal-raba tal-vittmi kif inhuma mħarsa? Ħanajdlek l-avukat ġenerali, l-avukat prosekutur, l-ewwel nett jiddiskuti mal-familja tal-vittmi. Mhijiex jekk il-vittmi jgħidu le bil-fors le, għax inkella inti qed tagħti lok li jista' jkun hemm blackmail u xekk, li jista' jkun hemm allura min jipprova mbagħad jekk inti tħallasni tant jiena ngħid li jiena kuntent tant, mhux dak li trid il-liġi. Il-liġi trid li kulħadd jiġi mħares u l-avukat ġenerali jitkellem kemm mal-vittmi u jekk għandhom avukat jirrappreżenthom kif ukoll mal-avukat tal-vittmi u ġeneralment il-vittmi jikunu ħafna iktar sollevati, kuntenti meta jasal patteġġament għandek dak li jkun ammetta il-ħtijiet tiegħu. U għalihom huwa ta' sollef, jiena mhux l-ewwel darba nkun familji l-avukat tal-parte ċivile, u għalihom huwa ta' sollef. Li dak ammetta l-ħtijiet tiegħu. Tieni nett illi dawk m'għandhomx bżonn jerġgħu jiġdu, jissottomettu ruhom għal kontrożamijiet, etc. U tielet nett jista' jkollhom closure. Dr. Giannella De Marco, grazzi ħafna li kont miegħi għall-programm Ras Imbras. Ras Imbras kuljum fil-3 ta' war nofsinhar, fis-6 u nofs ta' filgħaxija u ssibuna wkoll fuq YouTube. Nisemmilkom.